kultant jitfa' daqsxejn ta' tbissima sarkastika sabiex juri li mhux jaqbel max-xhieda tal-persekuzzjoni filwaqt li jomod ħelwa wara l-oħra sabiex ineħħi ftit mill-ansjetà. Martu ż-żewġ uliedu b'wiċċ inkwetat bil-qiegħda wara l-akkużat jisimgħu statement wara l-ieħor li komplew jitfgħu aktar dawl fuq l-involviment ta' Tancred Tabone fl-iskandlu tal-għoti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. Din kienet ix-xena f'awla numru 5 fejn għal 4 sigħat sħaħ l-assistent kummissarju Michael Kassar spjega l-evidenza li sissa l-pulizija għandha f'idejha kontra Tancred Tabone, l-ex-chairman tal-Enemalta u kuġin tal-Ministru Austin Gatt. L-assistent kummissarju Michael Kassar ikkwota numru ta' dokumenti li juru li l-korruzzjoni fix-xiri taż-żejt tal-Enemalta kien ilu għaddej snin. L-assistent kummissarju spjega kif wieħed mill-istatements tiegħu Frank Sammut, persuna oħra li tinsab fiċ-ċentru ta' dan il-każ, kien ammetta li kemm hu kif ukoll Tancred Tabone kienu qed jirċievu commissions mill-kumpanija Trafigura fuq ix-xiri taż-żejt lill-Enemalta. Commissions li skont Sammut kienu jinqasmu bin-nofs bejnu u bejn Tancred Tabone. Il-Pulizija qalet li Frank Sammut mhux biss kien membru tal-Fuel Procurement Committee iżda wkoll persuna influenti fil-bord tal-Enemalta kif kien ġie appuntat minn Tancred Tabone stess bħala l-konsulent ewlieni tiegħu. Dan kompla jagħmel aktar faċli sabiex Sammut u Tabone b'kollużjoni jaqsmu l-flus li kienu qed jieħdu mill-kumpanija Olandiża Trafigura, flus li fuq parir ta' Tancred Tabone kienu jiġu ddepożitati f'kont tal-Bank Svizzeru. U maftemu li dan il-kont kellu jintuża speċifikament biex jitqiegħdu fih 8 pagamenti lil Frank Sammut li b'kollox ammontaw għal 60,000 euro. Sammut ammetta li kellu kont ieħor f'Ġibiltà li issa huwa magħluq fejn kien irċieva wkoll 120,000 euro oħra mingħand il-kumpanija Trafigura. L-assistent kummissarju Michael Kassar spjega kif jidher li kien George Farrugia, il-persuna li jingħata programma presidenzjali il-moħħ wara l-arranġamenti bejn Trafigura u Frank Sammut sabiex din il-kumpanija Olandiża tirbaħ diversi tenders għax-xiri taż-żejt mill-Enemalta. L-assistent kummissarju Kassar spjega kif fatt stramp huwa dak li l-ewwel tender li ħadet il-kumpanija Trafigura f'Diċembru tal-2003 kien seħħ meta din il-kumpanija lanqas biss kienet ġiet mistiedna mill-istess Enemalta sabiex tkun parti mill-proċess ta' ġudikazzjoni. Il-prosekuzzjoni spjegat kif kien l-istess Frank Sammut li ammetta li hu u kif ukoll Tancred Tabone kellhom konflitt ta' interess meta waqfu l-kumpanija Island Oil Bunkering, kumpanija li kienet kompetitura ewlieni tal-MOBC li tagħha kemm Sammut u kif ukoll Tabone kienu uffiċjali għolja. Isem Sammut u Tabone fl-Island Oil Bunkering ma kien jidher imkien u għalihom kienu jidhru biss Tony Kassar u Francis Portelli, żewġ negozjanti li bħalissa jaffaċċjaw proċeduri legali kontrihom brabta ma' dan il-każ. Il-Pulizija qalet li tant kien hemm konflitt ta' interess ċar li għandha dokumenti fida li juru li Frank Sammut u Tancred Tabone spiċċaw jiffirmaw kuntratti sabiex il-kumpanija Island Oil Bunkering tikri żewġ tankers li l-kumpanija MOBC, kuntratt li sewa 18,000 euro fix-xahar lill-Enemalta. Il-kumpilazzjoni kontra Tancred Tabone ser tkompli nhar il-ġimgħa wara li s-seduta ta' 2 ġiet sospiża wara 4 sigħat ta' smigħ ta' provi.